Il-Ministru Ian Borch għażel li jaqgħu jqum mill-qorti tant li qed jibqa' jinsisti li ma jerfax responsabilità politika wara li kien iddikjarat li ma jitwemminx dan wara xhieda li taw stess taħt ġurament fil-qorti. Waqt kawża ta' libell li persuna qrib il-Ministru kien għamel lil The Malta Independent, il-qorti kienet ċanfret lil Ian Borch meta ddikjarat li dak li qal ma jitwemminx. U meta skont il-Prim Ministru, il-Ministru qrib tiegħu kellu jappella d-deċiżjoni tal-qorti ma sar l-ebda appell f'ammissjoni ċara anke min-naħa tiegħu għal dak li l-qorti qalet dwaru. Madankollu mistoqsi minn Net News jekk se jerfa' responsabilità politika għal dak li l-qorti qalet dwaru, Ian Borch baqa' jinsisti li se jibqa' dej. Ma se terfa' responsabilità minn kelli l-qorti qalet li ma titwemmilx. Ħankompli naħdem ta' kuljum. Fit-tweġibiet tiegħu, il-Ministru Borch mera wkoll il-Prim Ministru meta qal li Roberta Bela fl-ebda waqt ma qal li Ian Borch se jkun qed jappella minkejja li l-verità hi mod ieħor. Jiena ma kontx parti f'dik il-kawża, ma kellix allura għalfejn nappella, mebda. Mhux hekk kien qal il-Prim Ministru? Dika staqsija il-min kien qalek għalkemm il-Prim Ministru ma kienx qalek kaqqas. Kif taf it-terminu tal-appell minn dik is-sentenza għadu għaddej, hemm 20 ġurnata biex wieħed jista' jappella minnha, jista' jkollok sitwazzjoni fejn xi ħadd mill-partijiet jew terza persuna tista' tappella minn dik id-deċiżjoni u l-qorti tal-appell tista' tasal għal konklużjonijiet differenti. U minflok kompla jwieġeb il-mistoqsijiet, Ian Borch infexx jattakka lil Net Television. Intom stazzjon fallut. Imdorri meta tkun darek mal-ħajta bad tattakka bl-amment, li ma tattakka Net Television. Ma jimpurtax imdorrina l-attakki jekk minn għandek. Tant ħassu skomdu li saħansitra spiċċa jiddefendi lill-eks Ministru Konrad Mizzi. Meta mbagħad in-nies ikollhom jiddeċiedu, nies jiddeċiedu jekk għatux vot ta' fiduċja fil-ħidma illi jiena u sħabi nkunu għamilna. Anke li Konrad Mizzi l-poplu kien ivvotalu, mallum il-ġurnata tal-verità ħarġet. Ma nafx ovvjament għalli ma anke verità qed tgħid, però membru mhux ta' grupp tagħna l-Konrad Mizzi jiena nsellimlu għax-xogħol kbir li huwa kien għamel. Dan fl-istess waqt li faħħar l-impenn ta' Konrad Mizzi li mexxa l-proġett tal-Power Station tal-Gas, proġett li kien ikkundannat mill-Awditur Ġenerali u li qed jiswa lil pajjiżna mijiet ta' eluf ta' euro kuljum.